Il-ġimgħa fil-għaxija Roberta Bela indirizza laqgħa politika fl-Isla li suppost kienet għaż-żgħażagħ iżda ċertament illi l-aktar żagħżugħ li qiegħed fuq moħħ il-lider tal-Labor huwa wieħed. Fil-fatt għadu 5 ijiem mill-kampanja elettorali u Roberta Bela mhux iwieġeb dwar iż-żagħżugħ Christian Borch li qabel għan-nifsu ammetta ma' Times of Malta li għamel il-business miegħu fuq trasferiment ta' proprjetà. Niftakar li numru ta' fil-passat kien hemm sitwazzjoni fejn kelli konvenju se parti minn konvenju ta' proprjetà u kien ġie ċedut favur waħda mill-kumpaniji tiegħu. Huwa minn hawn lid-dinja illi sar profitt. So you didn't question why a 25-year-old was involved in that sort of deal and where his money was coming from? Qed nitkellmu fuq ploċ kejken f'ħażabbar. Għal diversi ġimgħata Bela baqa' u għadu qed jaħrab għal kollox mid-domandi tal-ġurnalisti rigward ir-rabta tiegħu ma' Christian Borch li kien imressa l-qorti fuq akkużi ta' ħtif ta' persuna. Iżda, wara li ammetta r-rabta li għandu ma' Borch, Bela l-ewwel qal li mhux ħajwieġeb lit-Times imbagħad kitbulu fuq il-karta biex jgħid illi diġà wieġeb. Żagħżugħ li sab id-dar naturali fik huwa Christian Borch. Kemm għadda żmien bejn il-konvenju u t-trasferiment. Nittama illi twieġeb din id-domanda x'ilna nagħmlulek din id-domanda u dejjem qed taħrab minnha. Qed ukoll li huwa inevitabbli illi sar profitt dan. Kemm kien dan il-profitt? Dwar Christian Borch tkellimt kemm il-darba. Minkejja illi realment qatt ma ta' risposta ċara u tonda. Intant viżibilment għajjien wara biss 5 ijiem kampanja Bela attenda laqgħa taħt it-tinda ma' żgħażagħ fejn matula spikaw l-attakki partiġani mill-esponenti u kandidati laburisti. Spikaw wkoll l-intervent tal-kandidata tal-Labor Rebecca Buttigieg fejn saħqet illi fis-26 ta' Marzu il-poplu għandu jagħti l-fiduċja tiegħu lill-Partit Laburista biex jara ambjent aħjar bħal ta' Brussell minkejja li fil-verità f'9 snin ta' tmexxija tal-pajjiż ma sar assolutament xejn ħlief toħ ta' siġar u żdingar ta' spazji pubbliċi, gvern sinonimu mal-konkos, it-tarmak u għeddiet ambjentali firħa.